Fi sforz biex jonqos id-dewmien eċċessiv biex jinqata' każ dwar kera ta' bini, il-Gvern ippropona emendi fil-liġi li jdaħħlu b'mod obbligatorju il-medjazzjoni bejn il-partijiet. Proċess li ilu jsir għal dawn l-aħħar 12 sena f'każijiet relatati mal-liġi tal-familja u 22 sena f'każijiet brabta mal-liġi tal-konsumatur. L-avukat Feliz Aquilina saħqet magħna li f'dawn iż-żewġ oqsma il-medjazzjoni kienet suċċess. Naħseb li fil-qasam tal-familja kienet suċċess għaliex jekk tara bi wieħed ieħor statistika ftit inqas minn nofs il-każijiet li jidħlu illi jingħalqu biftehim u l-ftehim huwa dejjem ta' benefiċċju anke jekk parti ħadd titlef mill-jeddijiet tagħha għaliex tażel li tirrinunzja lihom, il-ftehim huwa ċert għal partijiet fejn ħajaslu u waslu għax ridu huma. Mill-2004 meta kienet introdotta l-medjazzjoni fil-kamp tal-familja sa Ġunju ta' din is-sena, deru kważi 20,000 kopja quddiem il-medjatur. Minnhom 7,919 spiċċaw biftehim bonarju, jiġifieri evitaw li jidħlu l-qorti. Filwaqt li aktar minn kwart tal-każijiet li bdew b'nuqqas serju ta' ftehim spiċċaw biftehim bonarju. Aquilina saħqet magħna wkoll il-medjazzjoni forzata kienet ta' suċċess ikbar f'tilwim bejn il-konsumatur u min ibih. Każ quddiem it-tribunal ma jistax jibda jekk ma jkunx seħħ dal-proċess. Maħniex qed nitkellmu fuq proċess twil, naturalment it-tul mbagħad jiddependi min-natura tal-claim u xi kwistjoni jkun hemm u jekk ikunx hemm aspetti tekniċi pereżempju, ġifieri bħala tul ivarja, però s-sistema qedem u nafu li ħadmet għaliex iktar anke dik l-istatistika tat-Tribunal tal-Konsumatur. Il-każijiet naqsu u l-każijiet qed jinqatgħu iktar malajr. L-avukat li għandha snin ta' esperjenza fil-qasam taċ-ċivil saħqet li alla volja wieħed ma jistax iqabbel dawn iż-żewġ oqsma mal-liġi tal-kera illi fi kliema hija kkumplikata immens, hemm lok li jintlaħaq ftehim amikevoli qabel każ imur quddiem ir-Rent Regulation Board. Fil-liġi tal-kera nantiċipa li jkun hemm kwistjonijiet ħafna iktar ta' sustanza monetarja ġifieri ta' flus u ta' proprjetà u allura l-konsiderazzjoni tistgħu jkunu differenti għaliex ma' kull ġurnata li qed tgħaddi jista' jkun li qed titlef il-flus u allura jista' jkollok raġuni akbar jew biex tasal jew biex ma tasalx. Dwar l-emendi proposti, l-avukat Aquilina saħqet li hemm diversi punti pożittivi li jistgħu jgħinu l-medjazzjoni tkun suċċess, fost oħrajn it-time frames ta' 60 ġurnata bil-possibilità ta' estensjoni jekk ikun hemm qbil u rekwiżiti li l-partijiet jidentifikaw sa mill-bidu xi jridu. Xi ħaġa pożittiva ħafna li m'għandniex fil-family li rajt fil-white paper li wara l-ewwel seduta kull parti tista' titlob li tmur għall-kawża. Iġifieri mhux ħajkollok sitwazzjoni fejn hemm xi ħadd li għandu interess li jtawwal u allura ħajapprofitta ruħu biex nużaw il-kelma mill-proċediment tal-mediation biex itawwal għaliex il-parti l-oħra għandha l-għażla jekk trid li titlob li tmur kawża. Madankollu qiset kruċjali li jkun hemm medjaturi li jafu l-liġijiet tal-kera sew u li l-Università ta' Malta għandha toffri it-taħriġ professjonali meħtieġ.